Bosta Maltin jafu lil George Peresso bħala isem u leħen ewlieni fl-istorja tax-xandir ta' pajjiżna. B'dana kollu, Peresso huwa wkoll kittieb ta' diversi kotba f'ġeneri differenti, kif nistgħu naraw fir-rokna li jmiss. Nista' ngħid li jiena twilit bħala kittieb għax qabel tnissilt bħala arrej u semmeħ. Kont nisma' lill-ommi taqrali il-kotba, kont inħobb naqra, nisma' l-istejjer fuq ir-Rediffusion, nisma' il-programmi tal-literatura tar-Rediffusion, u mbagħad komplejt permezz ta' l-allima li kelli kemm Malta u kemm barra ġejt kuntatt ma' kittieba li huma biex ngħidlek il-krema tal-letteratura Ewropea. Kien b'dak il-moment li nista' ngħid illi jiena sirt vera awtur meta inqtajt minn dak li huwa tradizzjonali u bdejt aktar inkun konxju ta' dak li kien qiegħed jinkiteb barra speċjalment ta' letteratura mhux biss Ingliżi u Amerikana imma wkoll Taljana u Franċiża u dana minni awtur. Fil-poeżija għandek aktar intimità. Il-poeta li jiċċensura lilu nnifsu aħjar ma jikteb xejn jew inkella jmur ibeħħ il-karawett. Hemmhekk fil-poeżija trid tkun miftuħ f'dik li huwa sentimenti tiegħek, f'dik li hija spiritwalità tiegħek, f'dik li hija senswalità tiegħek, f'dawk li huma il-ħolm tiegħek. Fin-novelli jew kella fir-romanzi jiena nħobb nikteb kemm dawk li huma storiċi, imma l-istorja nagħmilha b'tali mod illi mhux nirrakkonta l-istorja taż-żmien, pereżempju bħal Qassis tal-Belt li hija bbażata fl-1849, imma toħroġ indirettament b'mod laterali mir-rakkont. B'mod partikolari mbagħad inħobb il-kotba, in-novelli illi joħorġu l-intimità tiegħi, il-konflitt tiegħi, l-ispiritwalità tiegħi. Bħalma huma wara kollox l-aħħar romanzi illi ktibt, Il-Wiċċ Ieħor u L-aħħar Warda. Jiena għalkemm ma nemminx illi l-awtur miet kif jgħidu ċertu kittieba, imma il-vera romanz qatt mhuwa lest, qatt mhuwa komplut, speċjalment dawk il-romanzi li huma marbuta mal-filosofija tal-ħajja. L-aħħar Warda semmejtu li huwa l-awtobiografija ta' ħsibijieti. L-awtur mhux qiegħed hemm bħala moralista, bħala pedagogista biex jallem, imma biex jipprovoka. U hemmhekk il-ktieb isir tal-qarrej. Irid jipprovokah, irid iqanqlu, ma jħallihx indifferenti. Il-ktieb mhux miktub biex tuħ pjaċir bih tgħidha rajtu f'nifs wieħed, imma biex iħallik bla nifs. Ma fl-istess ħin iħallik taħseb. Kif bdejt permezz ta' kotba tfal, Karamella Karamellu, Kikku Sika li huma kotba illi ġejjin minn żmien ix-xandir mill-programmi televiżivi tiegħi, illum qiegħed nispiċċa naħseb ħajti permezz ukoll ta' ktieb ta' tfal. Huwa ktieb li għalkemm huwa miktub għat-tfal wieħed irid jaqra kif ngħidu bl-Ingliż between the lines għaliex hemm xi ħaġa bħal huwa Pinocchio pereżempju, illi jgħod mhux biss tfal imma wkoll jgħod tal-kbar. Kemm għal dawk li ħasbu li kibru wisq u kemm għal dawk li jħossu li għadhom tfal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.